Minn kappella b'affarijiet tal-liturġija għal dormitorju b'20 sodda għal gwardjani tal-ħabs. Din hija realtà ġdida fil-kappella tal-ħabs li dwarha tkellimna ma' Father Hayden Williams li bħalissa jinsab maqful fil-faċilità korrettiva ta' Kordin f'miżuri stretti li ttieħdu fil-faċilità korrettiva kawżat l-imxija tal-coronavirus. Father Williams spjega kif issa minflok is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija fil-kappella hemm is-sagrifiċċju tal-gwardjani li qed jaffaċċjaw realtajiet tal-ħajja differenti. Il-bieraħ qed nitkellem uffiċjal għallina il-mara tiegħi tlina u għandak minn xhur tqala. Klieta li ntqajt magħhom li dal-aħħar 3 xhur għadhom kif kellhom tarbija. Sitwazzjoni oħrajn minn għandu diffikultajiet oħrajn anke d-dar fil-familja u jinqalgħu eżattament qabel ma nqala l-lockdown imma hawnhekk. Persuna oħra ieħor uffiċjal ieħor ġifieri jgħidli ma t-tifla tiegħi ma tistax tifhem li jien għad min issejjer lura d-dar. Spjega kif min jibqa' joħroġ ma jagħtix każ il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa ikun qed juri r-responsabbiltà u insensittività lejn min qed jagħmel sagrifiċċju. U din dan kollu anke s-soċjetà kollha għandha tirrikonoxxi min qed jagħmel dan is-sagrifiċċji u għandna nieħdu l-eżempju. Father Hayden irrifletta dwar dawn ir-realtajiet ġodda li ltaqa' magħhom fil-ħabs u qasamhom mal-isqof Tgħudex fittra. Fl-ittra kiteb li fuħud mill-priġunieri qed terġa' tinxtel il-fjamma tal-fidi u kiteb dwar ir-rabta bejn l-Ewkaristija u s-solidarjetà ma' dawk kollha li qed ibatu. Din l-ittra waslet il-Vatikan tant li jagħmel referenza għaliha il-Papa Franġisku. U l-fatt li wasalt għad-deċiżjoni quddiem Alla wara kien hemm din il-konsolazzjoni anke min-naħa tal-Papa biex ngħidlek għalija personali naf lil mulej f'dan iż-żmien tal-epidemija lili iridni hawnhekk mal-priġunieri u mal-uffiċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.